Sit ta' stabiliment kien immultat 6,000 euro dwar każ fejn ħaddiem tilef ħajtu f'ristorant f'Ħalaxa. Paul Grek ta' 36 sena nstab ħatim il-Maġistrat Joe Mifsud li ma osservax numru ta' regolamenti ta' saħħa u sigurtà fuq il-post tax-xogħol li waslu għal mewt ta' Marco Gonzi, impjegat tal-istabiliment. Min-naħa l-oħra, Grek ma nstabx ħati tal-akkuża ewlenija li kienet li bitraskuraġni nuqqas ta' ħila ikkaġuna l-mewt tal-impjegat. Il-każ imur lura għal Settembru tal-2014 meta fl-istabiliment Fortis Takeaway il-vittma inqabad f'lift li jintuża għal ġar ta' platti u kien iddikjarat mejjed fuq il-post. Fis-sentenza tiegħu il-Maġistrat Joe Mifsud qal il-qorti tagħmilha ċara li l-ħajja tal-bniedem hija prezzjuża u hemm bżonn li jsir minn kollox biex nipproteġuha mill-konċepiment sa tmiem naturali tagħha. Il-Maġistrat kompla li għalkemm kien hemm numru ta' nuqqasijiet fejn tidħol leġiżlazzjoni, il-każ kien wieħed sfortunat li kellu konsegwenzi serji. Il-qorti wissiet li jekk il-multa ma titħallas din tiġi konvertita għal ħabs effettiv. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Johan Fenek, l-Avukat Amadeus Kakija der għal Grek.